Il-ħadd fil-għaxija għal-ħabta tal-10 numru ta' persuni kellhom jiġu evakwati minn blokka appartamenti wara li żviluppaw nirien kbar f'Taslima preċiżament fi triq Bisazza, triq li hija frekwentata minn bosta minħabba l-ħwienet u ristoranti li fiha. Minkejja li n-nar kawża tal-elettriku der li beda mill-blokka appartamenti ftit wara għall-istess raġuni ħa n-nar ukoll ħanut. Kien hawnhekk li l-membri tal-Protezzjoni Ċivili żgassaw il-bib biex setaw jitfu in-nar li ħakem il-dan il-ħanut. Jidher li il-każi żviluppaw wara xi ħsarat fil-mains tad-dawl iżda mhux ċar x'wassal għal dawn il-ħsarat. Il-pompieri li jmarru fuq il-post taw ordni biex jinqata kompletament is-servizz tal-elettriku fit-triq Bisazza. Fil-fatt skont informazzjoni li kiseb Net News jidher li d-dawl fil-maġġor parti ta' triq kien għadu maqtuħ tul il-ġurnata ta' tnejn. Fuq il-post kien hemm numru ta' membri tal-Protezzjoni Ċivili li kontrollaw in-nirien kif ukoll ambulanza b'tim mediku li assistew lil madwar 12 persuna li belaw nirien huma ħirġin mill-appartamenti. Apparti numru ta' nies li kienu evakwati minn fuq il-post mill-blokka ġew evakwati anke xi klieb. Sit ta' wieħed mill-ħwienet spjegalna kif waqt li l-ħaddiema tat-tifi tan-nar kienu fuq il-post biex jitfu n-nirien li ħakmu l-blokka tal-appartamenti, persuni li kienu fil-qrib innutaw li kien hemm nirien f'ħanut aktar l-isfel mill-binja, tant li l-membri tas-CPD kisru l-bib tal-ħanut biex setgħu jidħlu jitfu n-nirien u kompla jispjega kif wasal fuq il-post u mar f'binja oħra aktar il-fuq biex iġib xi ilma l-ħaddiema u nnota kif anke f'din il-binja kien hemm sinjal ta' ħsarat fl-elettriku hekk kif il-plakek kienu kollha maħruqin. Net News taqsal lil Malta għal aktar dettalji dwar dak li ġara biex anke tasal konferm uffiċjali li dan kollu beda kawża ta' ħsara fl-elettriku, madankollu għalkemm uffiċjali tagħhom kienu fuq il-post ma kellna l-ebda konferma, anke jekk sorsi fuq il-post li ġew wiċċ imwiċċ man-nar ikkonfermaw dan.